Ingħalaq uffiċjalment l-impjant tal-ħażna tal-fuel 31 ta' Marzu f'Birzebbuġa. Din kienet ukoll wiegħda elettorali tal-Partit Laburista. Hekk kif ingħalaq dan l-impjant tħabbar ukoll li beda jintuża l-impjant ta' Ħassabtan. F'attività fl-istess impjant dir ħireġ l-aħħar trak bil-fuel u ntqal kif il-ġimgħa d-dieħla l-aħħar tanker se ibattal mill-pont tax-Shell kif inhu magħruf ma' residenti ta' Birzebbuġa. Il-kap eżekuttiv tal-NMET Kevin Kirkop spjega li l-impjant ser jitħalla kif inhu sa Diċembru sakemm ikun żgurat li l-impjant ta' Ħassabtan qed jaħdem kif ippjanat. Lejn l-aħħar ta' dawn is-sitt xhur nerġgħu nġibu l-flotta tal-Bowsers biex ikunu jistgħu jbidlu ibattlu it-tankijiet mill-fuel u dik il-ħażna tmur Ħassabtan u hawnhekk jingħalaq darba l dejjem. Il-post jerġa' tal-ura lill-Ena Malta xi huwa proprjetà tal-Ena Malta PLC u minn hemmhekk imbagħad jiskatta l-proċess ta' decommissioning, dismantling, cleaning tat-takkijiet. Il-Kunsilliera ta' Birzebbuġa inkarigata mill-Ambjent Marija Mifsud spjegat kif dan il-proġett kien ilu mistenni mir-residenti. Fost oħrajn se jitnaqsu mal-44 vjaġġ bil-fuel kuljum li kienu jgħaddu minn Birzebbuġa u se jispiċċaw l-irwejjaħ tal-fuel li kienu jimlew il-lokalità meta jimtela xi tank. Dan il-bżonn ilu jinħassal snin twal għax dan titqisi ġol qalba tar-residenti ta' Birzebbuġa. Ir-residenti barra inkonvenjent għal kwalità tal-arja kien inkonvenjent ukoll għall-istorbju. It-trakkijiet għaddejjin 44 trakk kuljum jgħaddu minn mal-prominent ta' Birzebbuġa, ġifieri tista' timmaġina l-istorbju u l-effett anke fuq it-triq. Il-Ministru Miriam Dalli qalet kif dan huwa jum storiku b'mod speċjali għar residenti ta' din il-lokalità. Spjegat li biex ittejjeb il-kwalità ta' ħajja tan-nies irid ikun hemm investiment massiġġ. Fil-fatt dan il-proġett sar b'investiment ta' 70 miljun euro biex il-ħażna tal-fuel inġarret minn dan l-impjant għal dak f'Ħassabtan. Ifisser anqas tniġġis madwar 4.5 tunellati ta' CO2 anqas. Ifisser ukoll inqas pressjoni fuq l-infrastruttura ta' Birzebbuġa u aktar sigurtà għar-residenti ta' din il-lokalità. Imma dak li qegħdin nagħmlu llum huwa waħda mill-ħafna miżuri biex in-naħa ta' isfel ta' Malta inkomplu nirriġenerawha.